Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Kemm hawn imbarazzawn. Insejn dar tal-ġugarelli f'postom. Ħadd irrabja l-mama. Hello tfal. Skużawni ta' mal-bira fil-għaxija. Kont qed nilgħab ftit u rqatt. Ma tfajtux postom il-ġugarelli? Dan sa tuħu gost. Il-mama hekk. Intom ġieli tilagħbu u taqilgħu il-ġugarelli kollha imma ma terfawhomx lura? Li tilagħbu huwa dritt tagħkom u hija l-iżba ħaġa fid-dinja. Imma tafu x'jiġri wara li nispiċċaw nilagħbu impinġu jew niklu? Id-dar tagħna tispiċċa maħmuġa. Ħafna drabi naħsbu li d-dar tnaddaf b'xi maġija. Jew inkella nistennew lill-mama u l-papa biex isegwuna u jiġbru kull blokka jew pupu li nħallu warajna. Imma il-ġenituri diġà jkollhom ħafna xogħol għax jagħmlu, jridu jsajru, jaħslu l-ħwejjeġ u jmorru għax-xogħol. Jekk inħallu kollox f'idejhom biss jispiċċaw għajjenin ħafna u ma jibqalhomx ħin biex jilagħbu magħkom. Għalhekk id-dar m'għandix tkun ir-responsabilità ta' persuna waħda biss, id-dar hija ta' kulħadd u kulħadd għandu jagħti semu biex iżommuha nadifa u sabiħa. Anki intom tistgħu tkunu helpers mill-aqwa, tistgħu tiġbru l-ġugarelli tagħkom f'kaxxa, tistgħu tpoġġu l-pupa fuq is-sodda u tistgħu twaddbu l-karti li ma kunux irridu fil-borsa taż-żibel. Kienet ġurnata twila ħafna fir-razzett, il-ħbib tagħna labu ħafna u kielu ikla tajba. Issa wasal ħin tat-tindif. Baba hija tifla biżla ħafna u ddeċidiet li tibda tiġbor kollox. Kien set l-art, xuttat il-mejda u issa qed tipprova tiġbor il-blokki tal-injam ta' tetu f'kaxxa kbira. Baba tonfoħ. Jiena ħafna. Eżatt f'dak il-mument jidħlu Tetu, Zizi u Nunu. Kienu ġejjin biex jistaqsuha jekk trix tmur tilgħab magħhom barra. Imma meta jaraw li l-ħabiba tagħhom daqshekk għajjiena, jieqfu f'daqqa. Għaliex qed tnaddaf kollox waħdek baba? Jistaqsija Tetu b'leħen inkwetat. Baba titbissem bil-mod. Għax id-dar trid tinżamm nadifa. U jekk ma nagħmilx hekk jien, ma jsirx. Nunu jbaxxi rasu. Le baba, din hija d-dar tagħna l-koll u aħna tim. Għandu raġun Nunu, jekk naqsmu x-xogħol inlestuha f'ħakkatajn, tgħid Zizi. It-tlet ħbieb ma jitilfux sekonda oħra. Fi ftit minuti, ir-razzett jerġa' jsir ġdid f'jamant. Baba tħossa ferħana u grata ħafna lejn sħaba. Grazzi ħbieb, tgħidilhom bajna jgħajleqqu, issa minix għajjiena u għandi ħafna enerġija biex niġi nilgħab magħkom. Flimkien jiġru l-barra biex igawdu l-bqija tal-ġurnata. Meta x-xogħol jinqasam bejn ħafna nies, il-pis isir eħfef u kulħadd jieħu pjaċir. U tafu x'inhi l-aqwa ħaġa biex qatt ma ninsew x'għandna nagħmlu fid-dar? Nistgħu noħolqu ċart tal-għajnuna. Din hija xi ħaġa li tistgħu tpenġu u tagħmlu intom stess b'karta kbira u ftit kuluri. Ejjew naraw l-iskrin biex nifhmu kif taħdem. Fil-ġenb taċ-ċart tagħkom iktbu isimkom u l-ismijiet tal-aħwa u tal-ġenituri. Kulħadd irid ikun parti mit-tim. Issa, ħdejn kull isem,
impinġu u nikdbu biċċa xogħol żgħira u faċli li tkunu tistgħu tagħmlu. Pereżempju, filgħodu nistgħu niġbdu l-kutra u nagħmlu s-sodda. Fil-għaxija nistgħu niġbru l-labsijiet u l-ġugarelli kollha f'kaxxa. L-aqwa parti tkun fl-aħħar tal-ġurnata. Meta tagħmlu x-xogħol tagħkom bla ma ma jkollha bżonn tfakkarkom, intom tmorru ħdejn iċ-ċart u tpoġġu sticker sabiħa eżatt fil-kaxxa tagħkom. Kull darba li taraw iċ-ċart tintela bl-stickers, tkunu tafu li qed tkunu l-aqwa għajnuna li qatt kellha d-dar tagħkom. Meta norqod noħlom b'dar b'kmamar kbar u l-art kollha tat-tajjar. Emsu fanta kull kulur tpoġġi fuq u jsir vapur f'nofs il-kamra ta' pit kbir timtet fuq u jibda jtir issib ruħek f'dinja oħra ta' ħolm ċar. Meta norqod noħlom b'dar b'kmamar kbar u l-art kollha tat-tajjar. Meta norqod noħlom b'dar b'kmamar kbar u l-art kollha tat-tajjar. Ġewwa l-kċina ssib li trid, kollha ikel skont l-aptit, hemm il-banju kbir u tont, tidħol fih todos fil-font, issib ruħek f'dinja oħra ta' ħolm ċar. Meta norqod noħlom b'dar b'kmamar kbar u l-art kollha tat-tajjar. Li tgħin fil-ħidma tad-dar mhix xi kastik, imma mod sabiħ kif turi lill-familja tiegħek kemm tħobbhom u tirrispetthom u jinżgur li malli tlesti milli tiġbor l-affarijiet tiegħek illum. Il-mama u l-papa se jkunu tant ferħanin bik li jista' jkun jilagħbu l-logħba favorita tiegħek miegħek. Komplu kunu bravi, komplu għamlu l-parti tagħkom fl-iskola u id-dar u qatt tinsew tferħu lil xulxin bi ftit għajnuna. Ciao ciao! Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġgħu narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mallum saħħa ciao ciao. Darb'oħra nilqgħuk għandna imma llum ser ngħidu